something's moving inside of me from my head to toe. I don't really know what it is, but I love it though. Wara tant snin fix-xena mużikali, id-DJ ta' fama internazzjonali Joseph Armani se jkun qed jgħaddi l-headphones tiegħu lill-ibnu Denzel Joe, hekk kif is-sibt hija l-aħħar ġurnata li huwa se jkun qed idoqq fil-pubbliku. Net News żar l-istudio ta' Armani u ibnu, fejn hemmhekk tkellimna miegħu dwar x'wassal biex huwa jagħmel dan il-pass u jirtira mix-xena mużikali. Ġurnata li kont naħseb illi ħadd baqala ħafna biex tasal, ġifieri qatt ma kont nemmen li ħadd tasal dik il-ġurnata. It's an emotional day and it will be an emotional night as well. Pero I'm confident illi this is the right choice. Issa kollox fidejn il-Golden Boy tiegħi, ġifieri u hija raġuni validissima biex jiena nagħmel dan l-istep lura u nħalli kollox fideh. Fl-aħħar gig tiegħu DJ Armani se joffri lill-pubbliku siltiet mill-mużika popolari tiegħu li daq matul 28 sena li ilu f'din l-industrija. Għandi preparat jien qed insejħilhom il-highlights ta' 28 sena ta' success story li kelli fil-karriera tiegħi. Tajjeb, ġifieri highlights diski illi jiena sinonimu magħhom, diski illi nies fans ta' ġenerazzjoni tiegħi li kibru miegħi jibqgħu jiftakru. Denzel Joe li għad għandu biss 15-il sena se jkompli fuq is-suċċess li kiseb missieru u jimxi fuq il-passi tiegħu. Ma' Net News huwa tkellem dwar il-pjanijiet li għandu għal-futur fost l-oħrajn għal-kumplament tas-sajf fejn mistenni doq barra minn xtutna. Sissa das-sajf daqqiet Napa u ħankompli ndoq barra, ħandoq Spanja, Franza, Ġermanja u ħanikonkludi s-sajf l-Amerika, Miami. Għandi diska għalissa wara ma' Kevin Paul sejra vera tajjeb, thankfully, u għadin naħdmu fuq disk oħra li kitba Xon Farrugia.